Fix-xandir tal-istat qed tkompli tiddomina atmosfera tqila minnu tal-qalba donnu jista' jagħmel li jrid u jgawdi minn promozzjonijiet u salarji għolin fil-waqt li l-management qed jipprova jagħti l-eżempju bil-ħaddiem iż-żgħir. Bħalissa l-manuvri għal tal-qalba għaddejjin fl-aqwa tagħhom fosthom billi żewġ ex-preżentaturi tal-Midja Laburista u magħrufa sew fiċ-ċriek interni tal-Partit Laburista mistennija jingħataw l-ogħla żewġ karigi fil-kumpanija. Fil-fatt sorsi mill-qalba tal-PBS u diversi ħaddiema urtati li tkellmu ma' Net News żvelaw il-pjan tal-gvern li jpoġġi lil Pablo Mikallef bħala kap eżekuttiv tal-kumpanija assistit minn Quintin Sherry bħala deputat kap eżekuttiv. L-istess ħaddiema qed jistaqsu jekk dan hux it-terremot li kien jgħid Robert Abela qabel kien elett lider Laburista. Minn barra rappreżentatur fuq il-Midja Laburista, Quintin Sherry kien ukoll is-sindku ta' Żabbar u kien imexxi l-kumpanija Laburista tat-telefonija ċellulari u fix-xandir tal-Istat u ilu minn Settembru li għadda f'kariga maniġerjali li għalija qed jitħallas eluf kbar ta' euro. Fil-fatt is-sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li d-disa' xhur ilu Sherry inħatar bħala manager ta' New Generation Media għalkemm sissa ħadd ma jaf x'inhu eżattament ix-xogħol tiegħu f'din il-kariga. Min-naħa l-oħra, il-ħaddiema li mhumiex daqstant tal-qalba mhux qed jingħataw l-istess trattament favorevoli għax jidher li għal-ħaddiem iż-żgħir qed tintuża kemm il-darba l-iskuża li l-kumpanija għandha sitwazzjoni finanzjarja prekarja ħafna. Fil-fatt is-sorsi tagħna spjegaw li qed jippruvaw jagħtu eżempju bil-ħaddiema żgħar anke jekk laburisti wkoll. Fosthom Jason Caruana li tkeċċa waqt li kien għadu fuq probation għax il-management akkużah li juża l-apparat tal-kumpanija għall-użu personali tiegħu. Min-naħa l-oħra, impjegati ieħor tkeċċa tal-li ddikjara mijiet ta' sigħat f'overtime li ma ħadimx. Lawrence Mamo li ilu impjegat tax-xandir tal-Istat mill-bidu ta' snin 80 kien imur l-Università darbtejn fil-ġimgħa għal sentejn sħaħ, iżda dan kien jidħol għax-xogħol wara u jikteb id-differenza ta' sigħat f'overtime. Investigazzjoni li saret dwaru u li damet għaddejja għal madwar 3 xhur u rrit li Mamo iddikjara mijiet ta' sigħat f'overtime li fissru eluf ta' euro.